Spiċċa iż-żmien tar-retorika fl-immigrazzjoni teħtieġ soluzzjoni fuq livell Ewropew. F'artiklu fil-ġurnal Sunday Times of Malta, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-proposta li qed titressaq mill-Kanċillier tal-Awstrija Sebastian Kurz fejn qed jiġi suġġerit li twaqfu ċentri tal-qiegħ fl-Afrika stess li jipproċessaw l-applikazzjonijiet tal-ken u bekk jispiċċaw il-vjaġġi fuq il-baħar. Madankollu, kompla Adrian Delija, din il-proposta tittinħadem fl-isfond ta' rispett u ħarsin sħiħ ta' drittijiet u d-dinjità tal-bniedem u għaldaqstant għandu jkun hemm l-involviment ta' organizzazzjonijiet umanitarji internazzjonali pal-Kummissjoni Għolja tan-Nazzjonijiet Uniti dwar ir-refuġjati. U qal li madankollu s-soluzzjoni fit-tul li jkun hemm dialogu ma' pajjiżi Afrikani. Is-summit dwar immigrazzjoni li kien seħħ f'Malta fl-2015 kien idea tajba, iżda ma jidirx li kien segwit minn xi progress reali. Fil-gazzetta The Sunday Times, Adrian Delija qal li l-kwistjoni tal-bastiment Aquarius reġgħet qajmet itħassib dwar l-immigrazzjoni, għaqdet lil Maltin fid-difiża tal-interess nazzjonali u kwalunkwe aġir intimidatorju serġa' jsib lil Maltin maqudin. U qal li d-dikjarazzjonijiet fl-aħħar jiem mill-Ministru Toninelli u mid-Deputat Prim Ministru Salvini huma inaċċettabbli u ddeplora n-nuqqas ta' rispett mur lejn il-President ta' Malta minn deputati Taljani li telqu l-barra meta bdiet id-diskors tagħha waqt żjara fi Sqallija. Adrian Delija qal fl-artiklu li kiteb The Sunday Times li minkejja dan l-aġir l-affarijiet m'għandhomx ikomplu eskalaw għaliex iż-żewġ pajjiżi għandhom storja u interessi komuni u sfidi li jeħtieġu soluzzjonijiet fuq livell Ewropew. U fisser tħassib tal-poplu Malti dwar il-possibilità ta' influss qawwi u qal li fir-realtà m'aħniex f'pożizzjoni li nserħulu rasu għax fil-waqt li skont il-liġijiet internazzjonali l-Aquarius kellu jmur l-eqreb port, jiġifieri Lampedusa, jista' jkun hemm każi fejn dajjes ikunu aktar qrib Malta, speċjalment jekk dawn ikunu telqu minn Miżrata minflok Tripli.